Is-Servizzi Nazzjonali tas-Sapport fl-iskejjel tella fiera brabta ma' professjonisti fil-qasam tas-saħħa fil-kulleġġ ta' San Benedittu f'Ħalkirkop, fejn wieħed seta' jara u josserva numru ta' esibizzjonijiet brabta ma' numru ta' karrieri li dan is-settur jista' joffri minn tobba sa' infermiera, dentisti u ħafna oħrajn. Net News kien preżenti għal din l-attività fejn tkellimna mad-Direttur Ġenerali tar-Riżorsi Umani Maureen Mahoney fejn spjegat lan ta' din il-fiera u waslet l-appell tagħha għal futur ta' dan is-settur. Din hija xi ħaġa li inna nippjanaw inna nixtiequ nagħmlu, bażikament aħna qegħdin nagħmlu ħafna xogħol mal-istudenti u ħafna drabi joħroġ il-fatt li m'hemmx awareness biżżejjed tal-professjonijiet kollha li jeżistu f'dan is-settur. U allura xtaqna li kemm jista' jkun we showcase dawn il-professjonijiet varji li huma ta' livelli differenti, rrikjedu livell differenti anki ta' edukazzjoni u forsi inħajru kemm jista' jkun l-istudenti jersqu lejn dawn il-professjonijiet. Huwa settur illi jagħti ħafna sodisfazzjon personali, naħseb ftit huma dawk in-nies li jmorru għax-xogħol u jiġu lura d-dar u jgħidu llum salvajt ħajja jew illum ent pazjenti ħossu aħjar u dak is-satisfazzjon huwa settur ta' saħħa biss li jista' joffri. Dan l-istazzjon tkellem ukoll ma' professjonisti oħra fosthom Marija Xerri li hija infermiera fl-emerġenza u Ġeffri Kamilleri li jaħdem bħala assistent tal-kirurġija dentali fejn spjegaw l-importanza tal-professjoni tagħhom. Jiena ners tal-emerġenza, ġifieri naħdem within the emergency department. Ġejna hekk aħna bħala departiment inħobbu ħafna nagħtu educational services liż-żgħar tagħna u l-poplu tagħna għax ovvjament daqskemm taf qatt ma taf biżżejjed. Aħna bħala servizz noffru ambulanzi, ġifieri first responders. L-iskills tagħna jivvarjaw ħafna vasti, ġifieri minn simple things, xi ħadd forsi qed jaqta' nifsu għandu bżonn daqsxejn ossiġnu għal xi ħadd li għad vera kritiku għandu bżonn dak li ngħidula life saving intervention. Bħala dental surgery assistant naħdmu fil-qasam tad-dentistrija, xi ħaġa li tħeġġiġna ħafna hija li l-pazjent meta jidħol għandna ikun forsi mdejja, ikun skomdu ovvjament u bit-trattament li nipprovdu aħna ngħinu l dak l-individwu ngħinuh fil-problema li jkollu u joħroġ minn għandna iktar sodisfatt, iktar kontent biex ngħinuh fil-bżonnijiet kollha li jkollu. Matul din il-fiera kien hemm bosta studenti preżenti li qegħdin jaspiraw sabiex jidħlu f'din id-dinja tax-xogħol. Wieħed mill-istudenti preżenti Nathan Zara Piscopo li tkellem magħna għal kifu l-ewwel li qed jistudja għal qabla. Dan l-istudent mistenni jkun l-ewwel raġel li se jkun qiegħed jigradwa u jaħdem f'dan ir-rwol. Dan ix-xogħol huwa miftuħ kemm għall-irġiel u kemm għan-nisa, ġifieri l-istereotipi li bil-forsi tkun mara midwife mhuwiex, midwife tfisser with women man-nisa, it-tip ta' xogħol li qed tagħmel mhux min qed jagħmlu. L-iktar ħaġa importanti li jkollok il-kompassjoni u empatija u li kapaċi titratta lin-nies qishom parti mill-familja tiegħek nara jiena. Din il-fiera tat l-opportunità li wieħed jesplora għażliet ta' karriera fil-kura tas-saħħa, jiltaqa' ma' professjonisti u jikseb informazzjoni sabiex isawwar il-futur tiegħu.